F'Marzu, is-sentiment ekonomiku ta' Malta reġa' lura għal livell li kien qabel il-pandemija. Dan skont stħarriġ mill-Kummissjoni Ewropea li juri wkoll is-sentiment ekonomiku ta' pajjiżna huwa aħjar minn dak tal-istess xahar sena ilu. Meta wieħed ikkumpara dan ir-riżultat mal-bqija tal-Unjoni Ewropea jinnota li Malta hija waħda mill-uniċi pajjiżi b'titjib fis-sentiment ekonomiku. Fil-fatt is-sentiment ekonomiku żdied bi 8% minn frar li għadda u kważi 4% minn Marzu tal-2020. Ta' min jinnota wkoll li minkejja li ninsabu f'pandemija globali, is-sentiment ekonomiku f'Marzu li għadda huwa aħjar minn dak li kien f'Novembru tal-2012 fl-eqqel tal-kriżi politika fil-gvern ta' Gonzi PN. Meta mqabbel ma' żmien tal-kriżi finanzjarja tal-2009, il-medja tas-sentiment ekonomiku kien 10% inqas minn dak tal-lum il-ġurnata waqt pandemija globali li ħalliet effetti ekonomiċi kbar. Dan is-sentiment ekonomiku ilu jissaħħaħ minn April tas-sena l-oħra fejn Malta kellha l-inqas livell ta' restrizzjonijiet meħtieġa biex titrażżan l-imxija. Fl-istariġ tal-Kummissjoni Ewropea jidher li numru ta' industriji f'Malta qed iżidu l-produzzjoni tagħhom u 27%, jiġifieri aktar minn kwart minnhom, qed jantiċipaw titjib ekonomiku fix-xhur li ġejjin. L-istess industriji huma ferm aktar produttivi b'industriji jgħidu li għandhom ordnijiet daqs 14-il xahar ta' produzzjoni, filwaqt li l-medja Ewropea hija biss ta' 5 xhur. L-istess jista' jingħata l-familji Maltin u Għawċin li qed jistennew titjib fil-qagħda finanzjarja tagħhom, filwaqt li l-familji Ewropej qed jistennew li l-qagħda finanzjarja tagħhom teħżien.